It-tieni kapitlu. Barrani fit-triq. Il-ġlieda kontra l-indifferenza. Il-Papa jibda t-tieni kapitlu bil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Min jaf kemm il-darba qrajnija u kemm aħna familjari ma' din il-parabola. Il-ħniena li nuru lejn l-oħrajn hija l-bażi ta' kollox. L-imħabba ma jimpurtajiex minn fejn ġejħuna li hu fil-bżonn. F'dan ir-rigward, il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb hija indikattiva ħafna. Kien hemm ħafna nies f'pożizzjoni li għaddew minn ħdejn dak li ġie msawwat mill-ħallelin niesu stess. Imma kien wieħed barrani Samaritan li jgħenu. Is-Samaritani kienu nies disprezzati mill-Lud għax kienu jgħixu f'reġjun li fih kienu jiġu prattikati riti pagani. Il-Papa ma jgħid ħaġa verament tassew sabiħa u li trid tiġi applikata għal żminijietna. Li s-Samaritan ma taħx biss l-għajnuna materjali, imma taħ ħinu. Żgur kellu l-pjanijiet tiegħu għal dik il-ġurnata, imma warrab kollox biex jgħin lil dak il-bniedem li kien fil-bżonn. Il-Papa jikkummenta kif fid-dinja tal-lum waqajna f'ċertu indifferenza. Drajna ma nagħtux każ. L-uniku ħsieb tagħna u li nevitaw il-problemi. U ħanejt il-verità, xi ħaġa wkoll ġieli tgħaddi minni lili wkoll bħala ħsieb, imma l-Papa hawnhekk isejħilna li biex bl-aġir tagħna aħna nelbu din id-differenza għax din l-indifferenza jista' jkollha effetti koroħ. Bija jistgħu jsofru u jmutu nies oħrajn. F'din id-dinja li tfittex il-ġid, imma li ħafna drabi tagħti dara lis-sofferenza. U l-Papa jagħmel appell qawwi. Ma nistgħux inkunu indifferenti għas-sofferenza. Ma nistgħux inkunu indifferenti għas-sofferenza. U dan anke fil-kuntest tagħna u Malta, mhux għax ċertu affarijiet mhux qed jiġru f'pajjiżna, allura ma jimportanix. Il-Papa jgħidilna li b'din il-parabola Ġesu qed isejħilna biex nipperseveraw fl-imħabba u nirrestawraw id-dinja ta' min hu batut. U interessanti li nnutaw li jgħidilna l-Papa li dawk li abbandonaw lir-raġel mitluq għall-art mejjed mhumiex nies komuni, imma l-Vanġelju jgħidilna li kienu Assis u Levita. U dan x'ifisser? Dan ifisser li jekk aħna nemmnu f'Alla mhux bil-fors aħna qrib tiegħu. Kultant aħna ngħidu lilna nfusna imma jiex nista' nagħmel. X'inhi d-differenza li nista' noħloq fid-dinja ta' madwari? Imma ħafna drabi dawn il-mistoqsijiet huma perikolużi. Dawn iwasslu għal ċirku vizzjuż fejn ħadd ma jagħti każ ta' ħadd u ta' xejn. U għalhekk ma nistgħux nibqgħu indifferenti għal dak li qed jiġri madwarna. In-nisrani għalhekk huwa msejjaħ biex jagħti l-kontribut tiegħu, kontribut attiv fl-istituzzjonijiet li jmexxuna u fil-politika.